Ma nħossniex komdu taħt it-tmexxija tiegħu. Dan qalu bla tlaqliq il-Kunsillier Nazzjonalista fil-Kunsill Lokali ta' Swieqi Mauro Miċeli. Il-Gazzetta Kulħadd fisret kif Miċeli għamel pubblika ir-raġuni għalfejn mhux se jkun fuq il-lista tal-Partit Nazzjonalista fl-elezzjonijiet li ġejjin. Minkejja dan, l-elezzjoni għal kap ġdid tal-partit għalli naqritlu l-fiduċja u r-rispett li kellu lejn il-Partit Nazzjonalista. Dan għaliex fi kliemu kien hemm diversi allegazzjonijiet iduru madwar Adrian Delija li iżda bl-ebda mod ma ndirizzhom. Miċeli mhuwiex l-uniku wieħed b'dawn is-sentimenti saħansitra hemm deputati tal-Parlament li jaħsbu l-istess. Hemm ukoll diversi oħra li jkollhom jibqgħu mdawrin miegħu għad-dera biex ma jiġux imwarba fil-ġemp miklikka ta' Delija kif ġralhom tal-MZPN. Dan kollu huwa prova oħra ċara li l-ajjat ta' Delija dwar l-għaqda mhuwa xejn ħlief kliem mibni fuq id-duħħan. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.